filena jisnu nizbahan jadin tisġed mażmin. Ħajr mulej, ħajr ibnew ħasar nubna tajtna ħajja jisef fil-qawmin fikin nabix bħalek mal-qawma nigzbu reħa f'saltnatek blatmin. L-odwa tajba lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li qam mill-imwiet l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ġbarna flimkien hawnhekk ħuti fid-dar ta' Marija biex magħha niċċelebraw din l-Ewkaristija, ringrazzjament lil mulej. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom min-naħa tiegħi jsir nofri l-quddiesa għall-erbieħ ta' John u Sheila Bonello u għal ruħ Victoria Mizzi. Nistedinkom ukoll biex nitolbu għal waħda koppja li qiegħda tiċċelebra il-25 sena ta' żwieġ minn tagħha. Il-mulej jibierek lilha u l-familji tagħna. Inti sliem veru tagħna mulej ħnina. Inti l-ħaruf tagħna tal-Eid Kristu ħnina. Inti l-ħajja dejjima tagħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna b'nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Iqaf mulej mal-familja tiegħek u lil dawk li jogħġbok tagħtihom il-grazzja tal-fidi, għatihom ukoll sehem għal dejjem fil-qawmien ta' ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien għamet persekuzzjoni kbira kontra l-Knisja ta' Ġerusalemm. Barra mill-Apostli kulħadd xteret fl-artijiet tal-Ludija u tas-Sammarija. Xi rġiel twajba difnu lil Stiefnu u bkew ħafna. Sadattant Sawl kien qed jagħmel ħerba mill-Knisja. Kien jidħol minn dar għall oħra jaqbad irġiel u nisa u jitfaħħom il-ħabs. Imma dawk li xterdu bdew ixandru l-kelma kull fejn marru. Filippu niżel f'belt ta' Sammarija u xandar lill-Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies b'fehma waħda kienu jqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajad kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħrajn mifluġa jew tsopob kienu jitfejqu. U kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-seb ta' ismu, xandru s-seb u t-tifħir tiegħu. Ejdu lill-Alla kemm int tal-biża' fehmilek. L-art kollha tagħtik qima, tgħannilek u tgħanni lill-ismek. Ejja waraw l-emejjel ta' Alla tal-biża' fehmilu fost il-bnedmin. Bidel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn nofsi xmara. Għalhekk nifirħu bih u wisaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem.
inqumu bil-wifqa. Alleluja. Alleluja. Min jemmen fl-iben ikollu l-ħajja ta' dejjem jgħid il-mulej u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies jingħu il-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. Imma jiena ġaqettilkom li għalkemm rajtuni ma emmintux. Dawk kollha li jagħtini missieri jiġu għandi u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra għax jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rida tiegħi imma r-rida ta' min batni. Issa r-rida ta' min batni hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Dini ta' bilħaq ir-rida ta' missieri li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej tifħil. Ħanagħmel domanda mistoqsija mod speċjali dawk li 8 ijiem ilu kienu hawn bħali. Titħkux bid-domanda għaxin gustusa taf li ħanagħmel ilkom ma ħanagħmilha. Għadkom tiftakru l-omelija fuq għax kienet 8 ijiem ilu ajma. Ħanejdilkom fuq għax kienet. Fuq dawk l-4 sinjali tal-Knisja, mbagħad jien żidna ieħor waħda qaddisa, kattolika, apostolika u perseguitata. Għax il-qarri ta' bħallum minn tijiem kien meta kienu qegħdin jisawtu u jaħqru u jixħtu l-ħabs lill-apostli. Mela għedna kienet knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika u maħqura, ippersegwitata. Mhux il-ġebla ta' in-nies. Issa llum mill-lezzjoni tal-lum tibda hekk ukoll. Ara kif bdejna l-ewwel lezzjoni, l-atti tal-apostli dejjem. Dak iż-żmien, isemma. Għamet persekuzzjoni, smajtuha mill-ewwel, il-bomba għamet persekuzzjoni kontra l-Knisja ta' Ġerusalem, imma qbist kelma, apposta qbista. Għax l-istudju tal-iskrittura tistudja kollu kelma b'kelma ta' mhux persekuzzjoni biss, imma xi ħaġa oħra, għaw aġġettiv, persekuzzjoni kbira. Kemm tisser dejk? Għamet persekuzzjoni kbira kontra l-Knisja ta' Ġerusalem, ġifieri kontra l-apostli u dawk li kienu jsegwuhom u l-ewwel indjakni. Smajna l-martirju ta' Stiflu, l-ewwel djaknu, il-bieraħ. Ħankompli mal-bieraħ. Xi rġiel twajba difnu lil Stiflu. Xil-bieraħ smajna meta ħaġġru lil Stiflu djaknu joħorġu barra l-belt
jgħattulek għajnejk, jorbtulek idejk wara u joqtluk iġħtulek il-ġebel bitħaġġej. Immaġinaw. U bkew ħafna. Mela il-Knisja għada fil-bidu tagħha, għada Ġerusalemm ippersegwitata. Issa raġunaw intom u x'veru li qed ngħid, u x'veru li l-Knisja għada għaddejja minn dan, isemgħu l-aħbarijiet u tkunu tafu. ħajkompli żejt, ħajkompli żejt. Għax li sabiħ, talim sabiħ, l-aħwa ta' sabiħ. Sa dan it-tant kien hemm żagħżugħ, għax iż-żgħażagħ għaw ħafna żgħażagħ tajbin ħafna. Imma dan iż-żagħżugħ kien imqarqeġ daqsxejn. Sa dan it-tant Sawl aħna kien qiegħed isemmu, kien qiegħed jagħmel ħerba mill-Knisja, Knisja Kapital, ħerba. Kien jidħol minn dar għall-oħra, jaqbad irġiel u nisa, naturalment li kienu ikunu sara u insara, u jitfaħħom il-ħabs. Dan l-isem ma jgħidilkom xejn, dan l-isem Sawl, dan l-isem, Saħankom, dal-waqt nibdew nisimgħuh dwaru l-qudiem. Dan Pawlu taf, Sawlu, San Pawl l-qudiem sar Pawl. Qiegħed Ġerusalemm min għalih qed jagħmel it-tajjeb għax dawn in-nies Lut neħħew warbu r-reliġjon tagħhom u saru insara ara kemm kien. Allura kien imur u fejn isib li min sar Nisrani jixħfu l-ħabs. Imma mela il-Knisja ta' Ġesu ippersegwitata, is-sinjal awtentiku. Allura xterdu ma baqgħux Ġerusalemm u stanna biċċa storja qasira ta' wieħed minn dawk is-seba' djakni, Stefanu, Nikamor, Filadelfja, Filippu, djaknu li telaq minn Ġerusalemm, ħarab għamel sewwa. U mar fil-parti tas-Samarija u beda jxandar lil Kristu, beda jgħallem in-nies dan qegħdin fl-ewwel snejn tal-Knisja. Jiġifieri 63 jew ftit qabel Kristu. San Pawl għadu ma konvertiex. Il-folol ta' nies b'fehma waħda kienu joqogħdu attenti x'jgħidilhom Filippu u meta kienu jisimgħuh u kien jagħmel il-mirakli magħhom. Jiġifieri għalkemm minn naħa waħda ħuti. Il-Knisja kienet ippersegwitata imma l-għajnuna ta' Ġesu u issa qegħdin nersqu lejn l-għajnuna tal-Ispirtu Santu li kien niżel fuqhom dawn bdiet taħdem u taħdem bil-qawwa. Sempliċi raġel Filippu djaknu jippriedka u jagħmel il-mirakli. U kien hemm ħafna nies maħkuma mill-ispirti ħżina, Alla tħarisna ngħidulhom invażati, spirti ħżina. Bajjad kbir joħroġ minnhom u kien jfejjaqhom. Imbagħad hawn l-aħħar sentenza sabiħa u kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. Ferħ għax Filippu għamel dan l-għajnuna, għamel il-mirakli. Imma ferħ ukoll għax dawn in-nies laqgħu u aċċettaw il-kelma ta' Ġesu, il-Vanġelu. Allura f'din il-paġna ħut il-eżiż għandna paġna fejn il-Knisja kienet u għada infixkla
kienet u għata min ikun hemm min irid jgħalq il-ħarqa biex ma tgħallimx il-verità. U allura kien hemm min ibati u għatfadal min ibati. Min-naħa l-oħra, għax il-Knisja hija mmexxija taħt id-dawl u l-għajnuna tal-Ispirtu Santu, għada mixja, għada tgħallem, għada tagħmel il-kuraġġ lill-bnedmin m'għamdin minnha. Imbagħad is-silta tal-Vanġelu, dan id-diskors ħankomplu nisimgħuh. Ġesu jinsisti dejjem li hemm bżonn il-bniedem jirċievi l-Ewkaristija biex ikun jista' jimxi il-qudiem fit-triq it-tajba. Inqumu bil-wifqa. Ħuti jeżist nitolbu biex Kristu jibqa' magħna fit-triq ta' ħajjitna minkejja d-diffikultajiet. Għas-saċerdoti li qasmu l-ikel tal-Ewkaristija biex iħarsu d-dinjità tas-sejħa tagħhom nitolbu. Għalina biex nitalmu aktar u nikbru fil-għarfien ta' Kristu fil-kotba mqazza nitolbu. Nitolbu għal morda u għal dawk li jduru bihom sabiex jarfu jagħmlu din l-opra ta' karità b'imħabba kbira nitolbu. Nitolbu għal familji tagħna u għal dik il-koppja li qed tfakkar il-25 sena mill-laqda ta' żwieġ tagħha biex il-mulej jkompli jħarishom u jagħtihom dak li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu għall-erwieħ li qegħdin jistennew it-talb tagħna biex inti jogħġbok tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Dawn it-talbiet mulej nresquhom permezz ta' ommok u Omna Marija int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-Eid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fiha ġie ssakrifikat Kristu l-ħaruf tal-Eid tagħna.
wara s-sakrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffrilek lilek innifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jiqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek għaddejs. Ismew it-tulak. Osanna. Imbirek minn ġej. Għaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddi salek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali dixxipli u qal ħudu biex orbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa il-Jun 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek John u Sheila Bonello warroħ Victoria Mizzi. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Giusepp, l-Apostli San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna, tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum. Aħfrilna dnubietna. La taħħannis. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi.
la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Dan hu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, li qam il-xoxtat mill-mewt u rebaħ, ħen aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Ma jistax iżda għejdkem. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħejja, jissid wis-sultan, rebi fuq il-mewt, qawwietu setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Għal-anġlu li jasses il-qamar miftuħ li juri lin-nisa il-post feqedwu, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mewt,
Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu issa mulej, isma' mulej it-talba tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija iċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u ħejjuna għallejna ta' dejjem. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost il-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dej morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet